Skema mirata kollha kemm lejn is-sajjieda bil-għan li toffri appoġġ finanzjarju konkret lis sajjieda Maltin u Għawċin, ittaffilhom l-ispejjeż operattivi u s-saħħaħ is-settur tas-sajd fil-Gżejjer Maltin. B'din l-iskema, 80% tal-infiq relatat ma' ċertu tagħmir, manutenzjoni u investimenti oħra ser ikun kopert mill-Gvern u l-fondi Ewropej. Se tkun skema ħed tibqa' għaddejja sa 2026 sa Settembru 2026, open call, rolling call, every 3 months inkunu qegħdin nagħmlu l-assessments tagħna bħala selection board, eventwalment imbagħad li jkun qed jiġri hu li nkun qed nibagħtu għal dawn il-batches biex ikunu jistgħu jibbenefikaw minn din l-iskema. Għal dan il-programm ta' fondi, is-sajjieda jistgħu jibbenefikaw minn għajnuna għal servizzi ta' konsulenza. Nassistom fl-applikazzjoni, però wkoll ngħinu wkoll fi tidħol l-implementazzjoni tal-proġett. U għalhekk illi fil-jiem li ġejjin se nkunu norganizzaw 3 laqat differenti, waħda f'Marsa Xlokk, f'San Pawl il-Baħar u fil-Gżira Għawċija biex nagħtuhom id-dettalji tekniċi ta' x'għandhom bżonn ikollhom għall-applikazzjoni tagħhom biex imbagħad jiġu għandna u bla ebda ħlas ta' xejn ngħinuhom sabiex huma wkoll ikunu jistgħu jibbenefikaw minn dawn l-opportunitajiet. Il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo għallu l-Unjoni Ewropea trid tiżgura li ċ-ċittadini tagħha jkollhom moħħhom mistrieħ li għandhom aċċess għall-ikel tal-baħar ta' kwalità u bi prezz raġonevoli. Biex dan iseħħ qal, jeħtieġ li l-industrija tas-sajd tkun kompetittiva ħalli s-sajjieda jkollhom dħul xieraq u jgawdu livell ta' għajxin adekwat fid-dawl tal-kunċett tal-ekonomija blu. Is-Segretarju Parlamentari Alisha Buġeja Sajd qalet li s-sajd mhux biss jagħti sehmu fl-ekonomija tal-Gżejjer Maltin, iżda huwa wkoll parti integrali mill-kultura u l-identità marittima tal-pajjiż. Qalet li permezz ta' din l-iskema qed tingħata opportunità lis-sajjieda biex jinvestu f'teknoloġiji ġodda u jtejbu l-infrastruttura tagħhom biex ikunu jistgħu joperaw b'mod aktar siguru u effiċjenti.